Amele ta selva! Ile in collo i ordna. Ienna me li elonna. Għawn Sander, sabir, ġibtilek it-tazza tal-ilma, ixrob, ixrob. Jgħu tal-vit għamilti. Iva? Mulli, jgħin id-dajjaqn l-ilma tal-vit. Isma, forsi veru li bħalissa l-ilma tal-vit ma tanċandu xitoma tajba, però tissir trasformazzjoni sħiħa dwar l-ilma tal-vit u inse tiġi miegħi biex norik. Jeanice, x'qed tagħmlu f'dan il-proġett biex ittejbu t-toma tal-ilma tal-vit? Mela, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għandha diversi proġetti għaddejjin bħalissa f'dan ir-rigward. Qabel xejn tajjeb illi nfakru però li l-ilma li nipprovdu bħalissa huwa sejf għax-xorb u anke għat-tisjir u dan aħna nagħmluh billi insegu direttivi stretti tal-Unjoni Ewropea sabiex nissalvagwardjaw is-saħħa pubblika. Madankollu il-korporazzjoni qed timxi passu oltre issa, dan qed nagħmluh biex intejbu it-toma u r-rieħa tal-ilma. Proġett prinċipali huwa t-ħaffir tal-mina li qed naraw għalajna. Din il-mina se tkun imħaffra bejn Pembroke u Taqali u l-għan ta' din il-mina huwa it-trasportazzjoni tal-ilma li ġej mir-reverse osmosis lejn il-ġibjuni ta' Taqali. U dak ħajsir f'dal-pajpi kbar qed naraw hawnhekk nimmaġinu mhux hekk? Eżatt. Issa, meta l-ilma li ġej mir-reverse osmosis jasal fil-ġibjuni ta' Taqali jitħallat ma' l-ilma tal-groundwater f'post ċentralizzat u minn hemmhekk mbagħad jitqassam lill-Maltin kollha. B'dan il-mod, il-Maltin se jkun qed jirċievu ilma ta' kwalità iktar uniformi u anke superjuri. U għaliex qed ngħidu superjuri? Illa għaliex il-karatteristiċi tal-groundwater u l-karatteristiċi tal-ilma li ħerġin mill-reverse osmosis, meta jiġu mbewsa flimkien, inaqsu l-ħtieġa li nżidu minerali żejda kif isir illum il-ġurnata. U meta taħsbu li bejwet uħor se jkun qed jitlesta dal-proġett? Dan il-proġett għandu jitlesta lejl aħħar tal-2023. U għandkom xi proġetti oħra għaddejjin bħalissa? Iva, bħalissa wieħed minn proġetti oħra għaddejjin huma dak fejn qed nagħmlu riċerka estensiva fuq diżinfettanti alternattivi għall-klorin. Nafu li l-klorin huwa diżinfettant li huwa effettiv, madankollu fid-dożi żgħar li anke nużaw aħna stess u koll li ħalli impatt negattiv immens fuq it-toma u r-rieħa tal-ilma. Għalhekk f'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta u fondi li qed jiġu provduti mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma, fondi li huma bażati fuq ir-riċerka u l-innovazzjoni, aħna ħankunu qegħdin inħarsu lejn mhux biss l-effettività tat-teknoloġija, però anke l-effett tagħha fuq it-toma u r-rieħa tal-ilma. Apparti minn hekk il-korporazzjoni għandha xogħol għaddej il-ħin kollu ta' titjib fil-mains pipes. Ġifieri bħalissa infatti għandna pjanat mal-50 kilometru tibdil ta' mains pipes biex kwalunkwe traċċa ta' sadid li jista' jkun hemm fl-ilma minħabba pipes li huma antiki u magħmulin minn ħadid dawn jistgħu jiġu eliminati.